Lil Robert Brinkaw, il-Ministru Byron Camilleri ma kellux saħħa jkeċċih. Anke Roberta Bela żammu jmexxi l-ħabs minkejja l-akkużi serji li kellu bil-Gvern baqa' sal-aħħar jiddefendih. Will you be suspending him at all until the procedure is finalized? Hemm konflitt ċar bejn il-verżjonijiet tal-partijiet u allura se tkun il-qorti illi tiddeċiedi dwar li ma' verżjoni hija waħda korretta. L-allegat inċident ma sarx fuq il-post tax-xogħol mhux fl-Aġenzija Servizzi Korrettivi u għaldaqstant jien tal-opinjoni li f'mumenti anke delikati bħalma kellna fl-aħħar jiem ma jistax ikollok vakum fit-tmexxija ta' ħabs. He holds a very sensitive position, so don't you think that someone in such a high position should be holding a clean conduct in their personal life, regardless of whether it's alleged or not, at least a temporary suspension? Jien l-biraħ rajtu rapporti fil-medja, xi wħud kienu aktar sensazzjonali minn oħrajn u għaldaqstant kif qedlek qabel id-deċiżjoni fil-konfront ta' Sur Brinkaw tittieħed la darba jkunu konklużi il-proċedimenti fil-qorti. Kellu jkun Brinkaw innifsu li tar-riżenja tiegħu wara li l-qorti sabitu ħati ta' teddid fuq persuna meta ipponta arma leħ. Id-direttur tal-ħabs instab ukoll ħati li kien qed iġorr l-arma tan-nar mingħajr liċenzja fil-bajja tal-Adira fil-Mellieħa f'każ li seħħ f'Awwissu li għadda. Il-Maġistrat Charmaine Gallia ikkundannatu 12 xahar ħabs, sospiżi għal 3 snin. Wara din il-kundanna kien id-direttur li joffra r-riżenja tiegħu u mhux il-Ministru li keċċih. Issa, fit-tmexxija tal-ħabs tpoġġa Christopher Sigerisma, it-tielet direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin f'temp ta' 3 snin wara l-fjask li kien għamel Alex Dalli. Net News prova jieħu r-reazzjoni tal-Ministru tal-Intern kemm barra Kastilja qabel il-laqgħa tal-Cabinet kif ukoll barra l-Ministeru, iżda Byron Camilleri mader imkien. Dan l-aħħar każ relatat ma' tmexxija tal-ħabs ikompli jikkonferma kif qed ifallu l-istituzzjonijiet li suppost iżommu l-ordni u d-disciplina. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insisti li taħt Roberta Bela qed tirrenja l-liġi tal-ġungla, apparti illi iżżarma l-Korp tal-Pulizija u ddajjef l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Bernard Grech stqarr illi Roberta Bela waqqa l-istandards ta' kollox u dan hu r-riżultat tal-kollox jgħaddi u tax-xejn mhu xejn. Dan huwa illegat tal-aħħar 3 snin tal-Prim Ministru, stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Intant, fi stqarrija maħruġa mid-deputat Joe Giglio, il-Partit Nazzjonalista insista li dan il-każ juri biċ-ċar li l-Ministru mhuwiex fit for purpose u li m'hemmx triq oħra għajr illi il-Ministru tal-Intern jew jirriżenja jew jiġi mibdul.